tal-kostruzzjoni bħalissa mhux għaddejja minn żmien feliċi u skont l-Economic Survey tal-Gvern f'dawn l-aħħar 3 snin il-ħaddiema fil-qasam tal-kostruzzjoni naqsu b'531 ruħ. Din ix-xejra fil-qasam tal-kostruzzjoni jidher li ser tibqa' għaddejja anke s-sena d-dieħla bil-Bank Ċentrali fir-rapport annwali tiegħu jgħid li l-iżviluppaturi għax-xhur ta' wara kienu se jnaqsu l-ħaddiema minħabba nuqqas ta' xogħol. Iżda minkejja din is-sitwazzjoni ħażina li jinsab fiha l-qasam tal-kostruzzjoni, il-Gvern fil-budget kompla jabbi aktar spejjeż fuq dan is-settur. Wara li s-sena li għaddiet kien introduċa sisa ta' 9 euro għal kull tunellata siment, din is-sena qolla d-dazju fuq dan l-istess materjal bi 3 euro fuq kull tunellata. Il-President tal-Federazzjoni tal-Bini u l-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Anġlu Xwiereb għall il-One News li fi żmien meta s-settur għaddej minn żmien ħażin ħafna u hawn nuqqas ta' xogħol ma kinux qed jistennew din iż-żieda. Anġlu Xwiereb qal li għalkemm din iż-żieda hija waħda minima xorta se tħalli effett. Qal li l-konsumatur ser ikollu jagħmel tajjeb għal din iż-żieda. Il-Perid dan kien mifsud jispjega li l-ispiża fuq bini tipiku ta' 3 solari taf titla l-400 euro. Meta wieħed jikkonsidra li s-sement huwa element importanti f'kostruzzjoni tajjeb għax il-sement jidħol fis-soqfa, jidħol fil-planki, f'pedamenti, bricks mimli u da kollu. Jekk wieħed jikkonsidra plott normali, l-istima titla' għandek isu żieda ta' 400 euro f'binja normali. Dan kien mifsud qal li fil-kuntest preżenti din iż-żieda ma tagħmilx sens.